Namlu plug ta' maraj, mela dak il-Great Dictator ħajder, jew ħatibda tittella bej il-5 u 7 ta' Lulju u kif ukoll bej 12 u l-14 ta' Lulju fuq żewġ weekends. Ekku iva dak. Ġewwa l-Valletta Campus Theatre li qed Strada San Paolo dak qiegħed. L-Università l-Antika. L-Università l-Antika u il-protagonist huwa il-bravissimu u ferm dedikat Jamie Cardona. Ija, l-ewwel darba naħdem miegħu u l-vera impressjonanti. Kass żejra din xi sitta u dan huwa adattament tal-film ta' Charlie Chaplin The Great Dictator li ħareġ bejn iż-żewġ gwerer. U għamel adattament tiegħi u direzzjoni. Adattament film interessanti ħafna. Da Charlie Chaplin meta ħarġu provaj wissi qisu x'ħajjiġri. Film se ħareġ The Great Dictator, għandek amment. Naħseb xi 42 jew xi ħaġa. 42 ġabdiet il-gwerra. 39 bdiet il-gwerra. jew 30. Wissina naqataret fil-kas, Ismail Le, Nadej Palestina. fil-30s ħareġ fil-30s. 1940. 1940. Kienet Kienet ġabdiet u kienet, speċa kienet wissi l-Amerikani, probabli. Il-film inħadem qabel ma bdiet il-gwerra sewwa, il-film inħadem, ma sakemm ħareġ u ħariskju kbir da għax tinsis illum il-ġurnata li twaqqanek il-Hitler hija xi ħaġa li hija komuni. Imma dak iż-żmien kien politikant, kien Time Person of the Year, dak qabel dak iż-żmien kellu u kien biss l-Amerika tisfel kien hemm ammiraturi ħafna u kien hemm anke fil-gvern Amerikan fejn kellu l-ammiraturi Hitler dak iż-żmien sewwa kien għadu ma ħarġux anke meta ħareġ il-film id-depths ta' fejn wasal kon għadu ma ħarġix anke fil-film u l-lut jitfgħu mill-ħabs u jisom jaħarbu faċilment, jitfgħu il-camps ma jħorġu faċilment bħal speċi ma kinux jafu il-gravità ta' x'kienu qed jagħmluhom il-lut bħal speċi. Ġifieri, u l-film ħareġ anke sakemm ħareġ Franza ma ħareġx il-film għax kien ħadu għan-Nazis bħal speċi. Kien twissija ta' x'inhu ġej. Ekku, kien vera hekk l-film għandu dik l-speech fl-aħħar vera ikonika u Jamie Cardona jagħmilha verbatim bħal speċi. Mela, tlaqna?